L-attivitajiet ta' Joseph Muscat Fawdex issuktaw biżjarant il-familja Sultana fl-inħawi magħrufa bħala taċċawla fir-Rabat. Il-mexxej Laburista tkellem dwar il-proposti ta' gvern ġdid li joffri servizzi ta' childcare bl-aħlas li saħħaħ il-Club 316 flimkien ma' aktar flexi hours, reduced hours u compressed week. Miżuri kollha immirati li jinċentivaw lin-nisa biex jidħlu fis-suq tax-xogħol. Aħna rridu ninkoraġġixxu kemm jista' jkun nisa jridu karriera. Ikollhom il-faċilitajiet kollha biex ikun hemm dik il-karriera. Illum il-ġurnata ma rridu nagħmlu iktar faċli. Nagħmlu iktar faċli bil-child care centers, bil-Club 316. Fisser kif l-aħjar mod li jitrabbew l-ulied huwa mal-ġenituri. Xorta nemmnu li l-aħjar mod li jitrabbew l-ulied huwa flimkien mal-ġenituri. Ġifieri l-ewwel iktar ma rridu ninkoraġġixxu huwa il-flexi time, il-reduced hours. Ġifieri dak l-ewwel ħaġa li jagħmel ikun il-gvern stess jerġa' jintroduċihom b'saħħa kbira għawdex hemm bżonn. Joseph Muscat tkellem ukoll ma' żewġ għalliema li jagħmlu parti mill-istess familja Sultana. Semma l-proposta ta' gvern ġdid li jagħti sabbatical leave fejn l-għalliema kif ukoll edukaturi oħra ser jingħataw leave biħlas biex ikomplu jkabbru t-tarif tagħhom. Dan it-talim se jgawdu minnu mhux biss l-edukaturi, iżda anke uliedna għal Joseph Muscat. Tkellem ukoll dwar il-proposta ta' tablets u spjega kif dawn se jibdew jingħataw lill-istudenti mir-raba' sena primarja bħala għodda importanti biex tiġi meluba l-problema ta' l-litterizmu.